Muża huwa l-isem li ntgħażel għall-Mużew Nazzjonali tal-Arti. Dan il-mużew ser jipprovdi tipoloġija ġdida ta' mużewijiet fis-seklu 21. Il-proġett huwa stmat li jiswa 5 miljun euro. Il-proġett ta' Gallerija Nazzjonali tal-Arti Moderna kienet wegħda elettorali li l-Partit Laburista għamel qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. L-għan ta' dan il-mużew huwa li jservi vetrina nazzjonali ta' ħafna xogħlijiet ta' artisti Maltin f'dan il-perjodu. Il-proġett kif tħabbar tajjeb ftit tal-ħinilu jinvolvi wkoll li ħan nibdlu l-isem se jkun rebranded kif ngħidu bl-Ingliż. Il-kelma magħżul hija muża, muża tfisser ispirazzjoni, hija wkoll it-terminu qasir għall-Mużew Nazzjonali tal-Arti, ġifieri hemm ħafna implikazzjonijiet fil-kelma stess, qed tindika l-mod kif nixtiequ nilħqu udjenzi ġodda u nikkomunikaw mod li jifhimna kulħadd aktar il-wirt kulturali artistiku Malti. Il-Ministru tat-Turiżmu Karmenu Vella qal li bil-pubblikazzjoni ta' dan id-design brief, il-Gvern qed iżomma l-impenn li ta' fil-ġimgħat li għaddew dwar il-proġett tal-Mużew Nazzjonali tal-Arti fil-Berġa tal-Italja, magħruf aħjar bħala Back Home Project. Huwa fisser kif dan il-proġett mistenni jkun wieħed interattiv li appella żminijiet tal-lum fejn mhux biss se jservi ta' attrazzjoni turistika imma wkoll sejn fir-riġenerazzjoni tal-Belt Valletta. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura José Herrera qal li dan il-proġett mhux ser ikun sempliċement marbut ma' ċaqliq tal-mużew minn binja l-oħra, iżda bidla radikali fil-mod ta' kif qed jiġi preżentat dan il-mużew. Dan il-mużew ser jkun qed jiffoka fuq l-aspett innovattiv u kreattiv ta' interpretazzjoni. Apparti l-preżentazzjoni tal-eżebiti, il-mużew ser ikollu narrattiva differenti biex jiġġenera udjenza differenti u jibda jirrispondi għal nuqqasijiet fil-kultura li ġew irreġistrati ftit ġimgħat ilu fil-Eurobarometer.